Merħba tfal, jiena Miss Ġowena u nilqakom għal sezzjoni oħra ta' qari. Illum ħanaqraw flimkien il-ktieb ta' Goru il-Granċ u hawnhekk għandil il-Goru il-Granċ. Dan huwa kitba ta' Svetlin Marie Fenech u disinji ta' Greta Borg Carbot. Din hija pubblikazzjoni tal-Klabb Kotba Maltin kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Goru huwa il-Granċ u ħanaqraw il-ħarsetta. Goru l-Granċ kien imdejjaq miskin għaliex kien qed jibki Goru. Tajt jirnexxielu jsib dak li qed ifittex u jerġa' ikun ferħan. Tajt ħajerġa' jkun ferħan Goru. Ija ħanaraw, jirnexxielux. Mela hawnhekk għandna lil din it-tifla u din it-tifla jisimha Victoria. Darba waħda Victoria kienet mixja bil-gwied fuq ir-ramel. Imma f'daqqa waħda semat li xi ħadd jibki. Min taħsbu li kien? Ja ħanaraw. Dan kien il-Granċ. Imma il-Granċ kellu problema ħarsu sew lejh. X'ġaralu taħsbu Goru? Ejja ħanaraw x'ġaralu Goru għalfejn kien qiegħed jibki. Kien Goru l-Granċ u Victoria qaltlu xi ġralek Goru? Tlift id-dar tiegħi qalilha? Kien tilef id-dar tiegħu Goru. Goru kien spiċċa mingħajr dar u għalhekk kien qiegħed jibki. Iqaf ibki, Aziz Goru, jien ngħinek issib dar ġdida. B'din l-artella maġika jien nista' nieħu n-nifs taħt il-baħar u nom miegħek sakemm insibu l-aħjar dar għalik, qaltlu Victoria, għax id-dar irridu jfittxuha taħt il-baħar id-dar ta' Goru. Imma Victoria għandha artella maġika u tista' tinżel biha f'qih il-baħar. Hawnhekk għandna id-djar differenti. L-ewwel waħda hija d-dar bħal tagħna u fiha joqogħdu tfal bħalkom. It-tieni waħda ta' min hi din id-dar? Iva għandkom raġun, din hija d-dar tal-kelb. U fl-aħħar hawnhekk għandna id-dar ta' Goru, id-dar li huwa miskin kien tilef. Ankomplu ħanaraw issa x'ħajsibu Victoria u Goru taħt il-baħar. Għalhekk niżlu taħt l-ilma u bdew ifittxu fil-baħar. Minnu fih Victoria sabet qoxra. Min jaf jekk din il-qoxra hix tajba? Qal Goru. Tajba din il-qoxra, ara Goru ħajipprova din il-qoxra. Ejjew naraw kif saba. Le, din il-qoxra kbira wisq. Qal Goru, din hija kbira wisq. Ma kienitx tajba u telquha fih il-baħar. Għalhekk telqu jfittxu qoxra oħra. Min jaf jekk din il-qoxra hix tajba? Qal Goru, ħasbet Victoria u sabitlu oħra. Ejja ħanaraw. Le, din il-qoxra żgħira wisq issa ma setax jitħoġġo fiha Goru. Din kienet wisq żgħira. Hekk kollhom ikomplu jfittxu. Min jaf jekk din il-qoxra hix tajba l-Goru? Din il-qoxra kollha kuluri u sabiħa. Iva,
din il-qoxra hi perfetta l-goru l-granċ. Ejja ħa naraw kif daħalġu fija. Eżatt, u qed naraw il-goru reġa bid-bissima. Laj kbira ħafna u lanqas żgħira. Goru daħal fija bl-eżatt u Viktorja qiegħda tifraħ għax qed tara l-goru kuntent bid-dar tiegħu. X'qoxra sabiħ għandu issa Goru? Sejtil bil-ferħ għal grazzi lil Viktorja għaliex aħna meta nirċievu xi ħaġa jew xi ħadd jgħinna dejjem għandna ngħidu grazzi. U Marju ridaru lil ħbieb tiegħu kollu daħqan u ferħan. Issa jiena hawnhekk aħna rajna id-djar differenti. Rajna d-dar bħal ta' d-dar tagħna, rajna d-dar tal-kelb u rajna d-dar ta' Goru. Issa intom ħad tibatuli tpinġija li ħad tagħmlu tad-dar sabiħa tagħkom u tibatuha fuq il-paġna tagħna. Issa flimkien aħna ħanħamlu il-granċ. Kull ma tridu biex nagħmlu il-granċ, l-attività tal-granċ huma dawn iċ-ċriki. Ċirku kbir aħmar u erba' ċriki oħra żgħar. U kull ma rridu nagħmlu huwa li nitwu iċ-ċriki kollha indaqs inqablu iċ-ċriki biex aħna nitwhom min-nofs. Dak wieħed. Ħanamlu issa ħanwaħlu iċ-ċirku mal-kartonġina. Ħanwaħlu naħa waħda taċ-ċirku mal-kartonġina. U dak huwa l-granċ u mpinġulu saqaj. Nispera li din l-istorja ta' Goru l-Granċ ġbitkom u nerġa' narakom m'għandux. Saħħat fajn!